taħt it ta' gvern nazjonalista kemm il-Ministeri kif ukoll kważi kull dipartiment wettaq nuqasijiet kbar fl-amministrazzjoni tal-finanzi allokati lilhom. Dan jirriżulta mir-rapport annwali li preżenta l auditor Ġenerali li l-Speaker tal-Kamra ddim il-Kumitat tal kontijiet Pubbliċi nhar it-tlieta filgħaxija. l auditor Ġenerali jgħid li matul l-2012 reġa' kinem hemm infi esaġerat ferma aktar minn dak li kien stmat għall-istess sena. Bosta minnu qasijiet imsemmija fil-rapport kienu dġa ġew rapportati fis snin ta' qabel taħt Gvern Nazzjonalista imma l-dar boħra waqgħu fuq id-dnejn torox l auditur ġenerali jiejtu koll li fċertu dipartimenti mux li ma kienxem kontrolli interni effettivi imma saħan sitra kienem fejn dawn il-kontrolli għan azbis jieżistu. Tissema fost oħrajn l-autorita maltija turizmu fejn uffiċjali taħħalan as kienu jirreġistraw l-attendenza u l-pagamenti sara saru minajr ma kienu verifikati. Intanti il-rapport li kolli kienem diversi kazi fejn autoritajiet u tal-gvern ħalsu għal servizzi b'direct Orders kontra l proċeduri stabiliti li jispeċifikaw li tinħareċ sejħa għall-offerti u li jriti kollom l-approvazzjoni tal-Ministeru tal-Finanzi. Fejn inħarġu sejħiet għall-offerti jirriżulta li kienem varjazzjonijiet gbar mill-ammont stipulat fis sejħa għall-offerti, specialment fi rigward ta' xolijiet ta' tizbih fl-okalitajiet turistiċi. Fil-Ministeru tal-Edukazzjoni rriżulta li kien hemm at fużjonijiet li ma kinux depożitati fil-bank, kodba tal-irċevuti neqsin u oħrajn mux uffiċjali. Fil-Dipartiment tas-Sigurta Soċjali kienu riportati kazi fejn minħabba li ma kinux segwiti il prattiċi stabiliti inħarġu pagamenti ta' benefiċċji żejda. Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali jgħid li kien hemm nuqqasijiet f'kuntratti li għadhom validi kif ukoll f'oħrajn li għal kemm skadew għadhom edin jintużaw.